Żagħżugħ ta' 21 sena jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu wara li kien involut f'inċident b'karozza tal-kiri li kienet qed tinstaq minn żagħżugħa ta' 17-il sena li ma kellix liċenzja. L-inċident seħħa l-ħabta tas-sija u nofs ta' filgħodu fit-triq il-Madlien Swieqi bil-karozza tibqa' dieħla f'bieb ta' garaxx. Fil-post issejħet l-assistenza tal-pulizija fejn mill-ewwel stħarriġ irriżulta li żagħżugħa minn San Pawl il-Baħar kienet qed issuq il-karozza li fiha kien hemm 3 passiġġieri oħra. Iż-żagħżugħ ta' 21 sena residenti n-Naxxar, Zvizzeru ta' 20 sena residenti Swieqi u żagħżugħa Miċċili ta' 19-il sena residenti San Ġiljan. Minnu fih fil-post issejjaħ tim mediku mill-Isptar Mater Dei u membri tal-Protezzjoni Ċivili li taw l-ewwel għajnuna biex l-erba' żgħażagħ jinħarġu mill-vettura u ma ttieħdu kollha l-isptar b'ambulanzi li waslu fil-post. Filwaqt li żagħżugħ ta' 21 sena qed isofri minn ġrieħ serji, is-sewwieqa qed issofri minn ġrieħ gravi filwaqt li ż-żewġ passiġġiera l-oħra qed isofru minn ġrieħ ħfief. Iż-żagħżugħa kienet tissuq karozza tal-kiri bla liċenzja valida minħabba li hi taħt l-età. Mhux magħruf kif iż-żagħżugħa kellha aċċess għall-vettura hekk kif wieħed huwa obbligat li jippreżenta liċenzja valida lill-kumpanija qabel wieħed ikun jista' jikri dawn it-tip ta' karozzi. Intant, il-Maġistrat tal-Assa Jana Mikallef Stafrace ġiet infurmata bil-każ u ħattret inkjesta filwaqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.